Pajjiżna għandu bżonn pixxina nazzjonali oħra. Sostna dan ma' One News il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Mark Kutajjar li nota kif il-pixxina nazzjonali prattikament il-ħin kollu tkun użata. L-sport suċċess tal-awm, tal-water polo, tas-synchronized swimming, tal-attivitajiet sportivi tagħna tal-iskejjel fidu flaxija u rew l-ħtieġa ta' pixxin oħra nazzjonali. Għaliex nazzjonali? Għax pixxina nazzjonali wieħed jista' jiggarantixxi li l-prezzijiet jibqgħu baxxi u allura aċċessibbli għal kulħadd. Il-pixxina se ssir fuq il-parti ta' wara tal-kumpless sportiv tal-Kottonera u bħalissa imbeda drafting għal proċess ta' tendering. Dan bilan li x-xogħol f'dan il-proġett jinbeda s-sena d-dieħla. Bekk jinqdew il-popolazzjoni, skejjel u assoċjazzjonijiet sportivi taż-żona. Biex issir il-pixxina li se tkun interna se jitwaqqal boċċidrom li hemm fuq wara tal-kumpless dan beħsieb li jkun trasferit bħala multi-purpose hall qrib il-Marsa Sports Grounds. Din it-tħabbira ġiet ftit wara li l-kumpless tal-Kottonera ra bidla importanti fil-wiċċ tard ġdida. Kienet ikonna players li iweġġgħu fil-volleyball, fil-handball, fil-badminton, u allura kien investiment tal-gvern li jaqbes il-100,000 € biex nagħmlu għar ġdida ta' livell li tagħti garanzija wkoll għal 10 snin, allura tinna intejbu fis-sostenibilità tal-proġett u barra minn hekk ma bqajniex u ma waqafniex fuq l-art biss. Fil-fatt bħal fil-każ tal-pixxina f'Talqroq, fl-aħħar 3 snin sar ukoll ħafna xogħol ta' manutenzjoni, tisbieħ u tiġdid tal-faċilitajiet, inkluż is-soqfa, id-dawl fil-kmamar għall-balè u l-ġinnastika u fid-dera tal-post. Filwaqt li fi żmien li ġej se jkunu rranġati l-speakers biex minn barra attivitajiet sportivi, il-post ikun jista' jilqa' kunċerti u avvenimenti oħra li jidħol minnhom imur għal laqdiet sportivi. Kutajjar jinsab perswas li kif dan il-proġett jitlesta, il-livell ta' sport u anke s-saħħa fiżika tan-nies li jużawh se jkompli jogħla. Jekk aħna nibqgħu nafsu fuq il-bażi ta' ħajja aktar b'saħħitha, inkunu nafsu iktar fuq il-grassroots tagħna biex ikun aktar tfal u nies jagħmlu l-isport, jien ninsab perswas li anke l-budget tas-saħħa mbagħad ikun jista' jonqos u allura ftit mill-budget tas-saħħa jiġi imqassam mill-isport allura l-għaqdiet tagħna ikollhom ripple effect u jkollhom iktar suċċessi fl-isfera internazzjonali.